Il-Malta ESG Alliance hija komposta minn 13 membru u għandha lan li sservi ta' pjattaforma għal kollaborazzjoni bejn in-negozji u stakeholders Maltin fuq suġġetti relatati mal-ambjent, il-qasam soċjali u l-governanza. L-Alleanza nħolqot f'Lulju tal-2022 b'membri minn diversi setturi ekonomiċi. Ix-xahar li għadda, il-Meżġa organizzat konferenza għal tfal Maltin bejn il-11 u l-14 sena biex jippreżentaw l-idea tagħhom lill-ogħla mexxejja tal-pajjiż. Il-konferenza tagħti ċans lill-istudenti minn skejjel indipendenti tal-Knisja u tal-Istat isemmaw leħinhom f'konformità mal-prinċipji ta' żvilupp sostenibbli, l-ambjent, il-qasam soċjali u l-governanza. Minn hemm beda kunsill għat-tfal, il-Kunsill Konsultattiv tal-Futur, illi fih madwar 15 membru. Elisa Morguello, membru fih dan il-Kunsill, qalet li waħda mill-prijoritajiet tal-Kunsill Konsultattiv tal-Futur hija li jitnaqqas il-faqar. L-ESG importanti biex ovvjament inbidlu l-aspett kif jaħseb il-bniedem. Għandna bżonn naħdmu li fid-dinja tax-xogħol naħdmu iktar sostenibbli sabiex pereżempju nippruvaw innaqsu l-povertà, naħdmu b'mod aktar sostenibbli biex ikollna ovvjament pajjiż aħjar. Membru ieħor mill-Kunsill, Janaja Aquilina, spjegat il-ħidma tagħha biex twassal il-messaġġ miż-żgħar għall-kbar. Apparti li nieħu l-opinjonijiet mir-research li nagħmel u intervisti li nagħmel ma' ħadd ieħor, ukoll nieħu l-opinjonijiet ta' mill-councils għax jiena mdaħla fil-kunsill tal-iskola, u nieħu wkoll l-opinjonijiet tal-kunsill lokali u diversi postijiet differenti biex finalment inkun nista' nwassalhom bleħinna nkunu nistgħu nwasslu dak li nixtiequ u dak li għandha bżonn is-soċjetà. Iż-żewġ studenti ta' 14-il sena saħqu fuq il-ħtieġa li leħen it-tfal jinstema' u jiġi kkunsidrat. Qalu li minkejja li xi kultant it-tfal ma jittieħdux bis-serjetà daqs l-adulti, leħinhom huwa prezzjuż daqs dak tal-mexxejja. Xi drabi nieħduh xi for granted, imma fil-verità il-leħen tagħna huwa importanti daqs nies akbar minna li qegħdin fil-Parlament jew fil-Gvern, jiġifieri jista' jgħin sabiex il-leħen ta' kulħadd jinstema' fis-soċjetà. Mhijiex xi ħaġa normali li l-opinjoni ta' tfal tinstema'. Iżda aħna nemnu li din l-opinjoni għandha bżonn tkun valurata ħafna. Finalment aħna sa ħankunu nieħdu ħsieb id-dinja, allura jekk aħna ma nkunux qed nieħdu ħsieb id-dinja u nkunu involuti f'din il-proċess, kif insibu ruħna aħna f'nofsa di x'għanaqbdu nagħmlu. Qalu li bniedem avżat nofsu armat u li jekk l-adulti jkomplu jgħinuhom iwittu triq għall-futur aħjar ma jkunux biss kuntenti, iżda jħossuhom parti mit-tfassil ta' pajjiż u soċjetà aħjar.